Is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri ħattret il-Kap Eżekuttiv Chairperson u Board tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet. L-Awtorità twaffqet permezz ta' avviż legali pubblikat nhar il-ġimgħa u li se tkun qed tieħu l-irwol tal-Kummissarju tal-Artijiet u d-Dipartiment eżistenti. Il-Bord huwa kompost minn l-imħallef emeritus Lino Farrugia Sacco bħala chairperson maħtur mill-Prim Ministru, John Vassallo bħala viċi chairperson maħtur mill-Ministru, Joe Scarpello bħala persuna nominata mill-Awtorità tal-Ippjanar, Carlo Mifsud bħala kap eżekuttiv, Clifton Grima bħala membru tal-Parlament innominat mill-Prim Ministru, Ivan Grixti bħala persuna ta' reputazzjoni fil-kamp tal-verifika, Maria Cardona bħala avukat nominata mill-Ministru, Oded Vella bħala perit nominata mill-Ministru, William Wade bħala persuna b'esperjenza fl-maniġar korporattiv u Ruben Abela bħala persuna nominata mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Naħseb li għażilna board illi huwa kwalifikat immens għal dak ir-rwol u allura moħħi mistrieħ minn barra li jiena naf ukoll lil dawn il-persuni kemm huma nies akkaniti kemm jieħdu affarijiet bis-serjetà kemm huma diligenti f'xogħolhom illi Il-Bord kellu jkun kompost minn membru ieħor li huwa innominat min-naħa tal-Oppożizzjoni. Iżda minkejja it-talba formali mis-Segretarju Parlamentari lil kap tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista baqa' jirrifjuta li jinnomina rappreżentant. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar iddeskrivi din il-bidla bħala era ġdida ta' trasparenza u għaldaqstant appellat biex anke l-Oppożizzjoni tirrikonoxxi dan u tikkollabora mal-Gvern billi tinnomina membru. Naħseb illi waħda mill-ikbar bidliet li mhux jien biss nistenna ma l-poplu jistenna fejn tidħol l-awtorità l-ġdida tal-artijiet hija trasparenza. Ma rridx illi xi ħadd bil-forsi rid ikun jaf il xi ħadd minn ġewwa biex ikun jista' jinqeda jew biex ikun jaf artijiex available, biex ikun jaf jekk ħarġitx tender jew li mija l-art tal-gvern, imma dawn l-affarijiet għandhom kollha jkunu available għal kulħadd. Barra minn hekk, jiena sostnejt illi waħda mill-ikbar assets li jista' jkollha l-Oppożizzjoni f'ġieħi trasparenza ili jkollha proprju membru fuq il-bord li jiddeċiedi. Hija spjegati li l-Bord mhuwiex se jassumi r-responsabbiltajiet tiegħu minn issa, iżda li nħatar uffiċjalment biex ikun f'pożizzjoni li jibda bil-preparamenti meħtieġa għal bidla fl-istruttura tal-qasam. Iċ-Chairperson Lino Farrugia Sacco iddeskriva r-riforma fil-liġi bħala waħda illi se twassal għal trasparenza assoluta, b'inqas burokrazija u li taqdi kemm lill-poplu ġenerali u kif ukoll lill-individwi li għadhom qed jistennew li jinqdew. Filwaqt li l-Kap Eżekuttiv Carlo Mifsud stqar li huwa dmir tiegħu li l-Bord jaġixxi b'onestà, professjonalità u integrità filwaqt li juża r-riżorsi tal-Awtorità bl-iktar mod effiċjenti u jara li l-Awtorità timxi ma' żminijiet f'dak li għandu x'jaqsam ma' avvanzi teknoloġiċi.